It-tlieta fil-għaxija fil-Parlament għaddiet il-liġi tal-kera li se tidħol fis-seħħ mill-bidu tas-sena d-dieħla. Din il-liġi li issa jonqosha biss il-firma tal-President wara li għaddiet anke mill-istadju tat-tielet qari se tagħti s-serħan tal-moħħ lis-sidien tal-proprjetà iżda anki lill-inkwilini. Il-Gvern laqab b'sodisfazzjon l-approvazzjoni ta' din il-liġi bis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes jisħaq li dan il-pass legali hu wkoll parti minn strateġija wiesa li l-Gvern għandu dwar il-housing. Fejn għall-ewwel darba jkollna leġiżlazzjoni li tirregola s-suq tal-kera. U ċertament meta wieħed jara u janalizza l-mod kif ħdimna u kif issa l-proċess mexa ħarir, illum nista' ngħid li għandna liġi li hija wkoll liġi tajba ħafna komparat ma' dak li hemm fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar li fil-jiem li ġejjin se tibda kampanja ta' informazzjoni biex iċ-ċittadini jkunu marfa dwar id-drittijiet u l-obbligi li ġib magħha din il-liġi fosthom ir-reġistrazzjoni tal-kuntratti tal-kirja. Hawnhekk spjega kif l-affarijiet se jiġu faċilitati. Per reġistrazzjoni tant tkun faċli sempliċement mid-dar tiegħek online tkun tista' tagħmilha mingħajr ebda problemi ta' xejn. Skont klawżili li daħlu fil-liġi u li għalihom il-Gvern ivvota favur filwaqt li l-Oppożizzjoni asteniet, it-terminu minimu ta' kull kirja huwa ta' sena u żieda ma tistax taqbes il-kera preċedenti b'aktar minn 5%. Waqt li l-Gvern aċċenna li din il-liġi hija bilanċjata u tieħu ħsieb anke lil dawk l-aktar vulnerabbli, 15 il-laqda soċjali kienu sostnu li jinsabu perplessi bl-argumenti tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li oppona klawżoli għal diċenza bażika fis-suq tal-kera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.